L-eks Ministru Nazzjonalista Jason Azzopardi jikkonferma li lejlet l-aħħar elezzjoni ġenerali il-Gvern Nazzjonalista ta' aktar minn 4 miljun euro f'kumpens lil sit ta' restorant fix-Xemxija wara li l-art tiegħu ġiet esproprijata. L-art in kwistjoni hija dik li fejn kien hemm ir-restorant Mare d'Oro fil-bajja tal-Fekruna fix-Xemxija. Kienu 4 tim biss qabel l-elezzjoni ġenerali il-sit tar-restorant Raymond Vella ingħata art kbira kważi 6,000 metru kwadru u li tiswa 4 miljuni u 300,000 euro f'wiet qolli f'San Ġwan mill-Gvern. L-art fix-Xemxija hija ferm iżgħar minn dik ta' San Ġwan fejn huwa kalkulat li hija kbira mal-1400 metru kwadru. Mal-Gazzetta Malta Today Jason Azzopardi jiġġustifika dan il-kompens għalli skontu il-proċess biex jinstab post alternativu għal wieħed ikkomplikat. Jgħid li l-Gvern Nazzjonalista ħad deċiżjoni li waqqa r-restorant minħabba li dan kienet ikerraħ l-ambjent. Għalhekk, skont Jason Azzopardi, l-unika mod ta' kif dan seta' jsir kien li l-art tiġi esproprijata billi jingħata kumpens lis-sit. Il-Malta Today tirrapporta kif kienu żewġ deċiżjonijiet strambi li ttieħdu minn Gvern Nazzjonalista li waslu biex il-valur tal-art fil-bajja tal-Fekruna tola u għalhekk saħħaħ it-talba għal kumpens mis-sit tal-art. Dawn id-deċiżjonijiet ittieħdu fl-1988 u fl-2006. Fl-1988 l-art ta' Vella ġiet immarkata bħala post għal żvilupp ta' vilel. Imbagħad fl-2006 permezz tal-pjan lokali approvat mill-eks Ministru George Puluccino fl-art tal-Fekruna seta' jsir żvilupp ta' stabilimenti kummerċjali.